Permezz ta' sistema ġdida ta' applikazzjoni online, l-Awtorità tal-Artijiet qed tipproċessa applikazzjonijiet ġodda. Permezz ta' tweġiba parlamentari l-Ministru responsabbli mill-Infrastruttura Ian Borg qal li fl-2017 ġew proċessati madwar 2000 applikazzjoni li l-maġġoranza tagħhom għaddew għall-iskrutinju tal-Bord tal-Awtorità. L-Awtorità tal-Artijiet ġie stabbilita bil-għan li tiżgura l-aħjar użu tal-art kollha tal-Gvern. Fil-Parlament il-Ministru Ian Borg spjega li fih dan l-Awtorità issaħħaħ id-Dipartiment tal-Customer Care u matul is-sena li għaddiet ġew indirizzati aktar minn 16,800 każ individwali. Sabiex issir simplifikazzjoni tal-proċessi fih dan l-istrutturi u titnaqqas il-burokrazija, l-Awtorità tal-Artijiet bdiet proġett ġdid ta' scanning ta' dokumenti sabiex dawn jiġu digitalizzati. Il-Ministru Ian Borg spjega kif l-Awtorità tal-Artijiet għandha aktar minn 250,000 file li fihom hemm aktar minn 25 miljun dokument li qed jiġu analizzati u proċessati flimkien ma' files u dokumenti ġodda li qed jiġu ġenerati. Fid-dawl ta' dan il-proġett importanti, l-Awtorità daħlet fi ftehim mal-Malta Post biex twettaq parti minn dan il-proġett li għandu lan li jtejjeb l-operat tal-Awtorità tal-Artijiet.